Malta se jkollha l-ewwel Space Hub u park astronomiku fil-fortizza ta' Binġemma. Ħabbar dan il-Ministru responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima permezz tal-midja soċjali tiegħu. Huwa qal permezz ta' dan il-proġett li se jsir mill-Aġenzija Xjenza Malta se jsaħħu l-oqsma tal-edukazzjoni, riċerka u anke l-ekonomija tal-futur fil-qasam tal-ispazju. Intqal li dan iċ-ċentru jallinea mal-Viżjoni Malta 2050 li dwarha bħalissa għaddejja konsultazzjoni pubblika mill-Gvern. Il-Ministru tenna li Xjenza Malta se tkompli tixpruna żvilupp simili u appoġġ biex jinkiseb riżultat ta' benefiċċju għal pajjiżna. Bħala parti minn dan il-proġett il-forti li saftit ilu kien għadu okkupat illegalment minn numru ta' persuni se jiġi restawrat u mammar b'infrastruttura moderna biex jilqa' attivitajiet edukattivi, osservazzjonijiet astronomiċi u riċerka relatata mal-ispazju. Il-post bi storja rikka se jkun qed jinbidel f'żona ta' attrazzjoni għall-istudenti, ir-riċerkaturi u anke l-pubbliku ġenerali filwaqt li se jkontribwixxi għall preservazzjoni tal-wirt kulturali u saħansitra l-promozzjoni tal-innovazzjoni f'dan il-qasam f'pajjiżna. One News it-tnejn filgħodu żar dan il-wirt storiku fejn kienu qed isiru l-aħħar sforzi biex tinħareġ l-aħħar familja li kienet qed tokkupa l-forti. Eventwalment wara jsir assessjar tal-post minn surveys u jiġi stabbilit ix-xogħol kollu meħtieġ biex din il-ħolma titwettaq. Kif anke Gamana Martin Bajjada, Chief Officer fl-Awtorità tal-Artijiet. Id-Dipartiment qed jagħmel tejja biex ħada lura għaliex hemm ftehim ukoll ma' entità governattiva li ħadd tgħaddi r-responsabilità lilha u għaldaqstant il-kuntratt qiegħed ħafna fil-viċin u kif appena jiġi l-kuntratt il-proprjetà tgħaddi l-est entità fejn saħansitra anke l-ġimgħa d-dieħla hemm xi ħsieb li jiġu surveyors biex jagħmlu survey ħajkun jistgħu jevalwaw ix-xogħlijiet meħtieġa u kif appena jsir ftehim l-entità hija responsabbli mill-fortizza. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsoparditanti laqa bi pjaċir l-aħbar li l-fortizza ta' Binġemma reġa' lura fidejn il-Gvern biex tiġi restawrata kif meħtieġ u tingħata l-ħajja għal benefiċċju tal-pubbliku ġenerali. Żied li Xjenza Malta se jkollha l-privileġġ li tgawdi minn dawn il-wirt nazzjonali biex tbidlu f'ċentru tal-astronomija.